Sera ta' tajba minn daw ftit iħorser waslilkom prime time tal-lejla mhux ser inkun waħdi din il-ġimgħa ġimgħa speċjal ħafna stat wassalna sa jum l-om u kuljum qiegħed nospita ommijiet flimkien mat-tfal tagħhom. Il-lejla ser nospita lill-ġurnalista mill-kamra tal-aħbarijiet ta' Wankele Peplo flimkien mal-mama tagħha Anna Bonet. Ovvjament il-mama tagħha m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni tafu min hi. Sejrin nitkellmu naqra dwar il-ġurnata li twildet Kelly, però sejrin nitkellmu wkoll dwar il-fatt jekk għandna tkun eċitata meta Kelly kollha taqra l-aħbarijiet hawnhekk fuq one. Nitkellmu dwar dan kollu l-lejla minn ftit ieħor poem. Prime time. Qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Crescina Hairy Growth, effective in 100% of the subjects tested. Barocca, Catalan Italia, exclusively available at Dino Fino Home. The Continental Cars Open Week. Earth Frost Air Conditions by OK Home, bringing life to your home for over 40 years. Schrödinger Buttermilk. Ridgepoint. Oh, Mattress Collection. St. Thomas Hospital. Alla Cucina at Ferrara Casa. Carrot Home Services by Villa Anna Teresa. Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time qegħdin eżattament f'nofs il-ġimgħa llum il-ħamsa ta' Mejju għall-Messikani ċelebrazzjonijiet kbar hux vera x-Cinco de Mayo din il-ġimgħa lina ta' prime time hija ġimgħa speċjali ħafna għax ħanaslu għal-jum l-om u kuljum qiegħed nospita ommijiet flimkien mat-tfal tagħhom. Illum ser nospita lil Kelly Peplo flimkien mal-mama tagħha Anna Bonet. Hello Anna. Hello. Kif inti? Hello Kelly. Grazzi. Kollox sew? Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina. Isma' Anna u Kelly, kurzita. Din l-ewwel intervista tagħkom flimkien? Iwa. Iwa. All right. Kont eċċitata Kelly li ħadkom mal-mami? Jew inkwitata. Inkwitata. Le. Ħanoqgħod brava. Isma' Anna, Kelly l-unika tifla tiegħek. Ekku. Kemm kellek żmien meta twildet Kelly? Naħseb kont laq 33 jew 32 ħana laq 33. Ovvjament il-ġurnata li twildet tiftakara. Oh, żgur, kien issib fil-ħodu, fl-erba' ta' fil-ħodu. Fl-erba' ta' fil-ħodu twieldet? 30 ta' Ottubru. U biex wasalt għall-isem Kelly? Domt jew kont diġà taf? Le, kont naf, konna nafu li ħansemuha Kelly darba konna qegħdin naraw film. U kif kienu tilgħin il-credits kien hemm waħda mill-artisti kien jisimha Kelly. Kważi kważi mbagħad iddejjaq għax kien dak iż-żmien li kien hemm Beverly Hills 90210. U fi żmien li twildet Kelly hemm ħafna tfal jisimhom Kelly. Jien ma semmitix għalhekk għal xi Kelly li kienet tidher fin-90210. Imma somma. Kif kienet bħala tarbija tibki ħafna? No, le? Brava kwieta. Kwieta? U mbagħad fejn ġiet? Darba. Issa. Le, kwieta, ħafna kwieta Kelly. Isma' Kell, id-dar, min kien l-iktar ta' disċiplina meta kont tfal il-mami u id-dadi? Il-mami. L-ikbaraj tal-qlaj tiftakara. Kif kien, x'ġara? Ma konċ żgħira ħafna, kelli 15-il sena, kien żmien low levels. Tiftakara, nxa. Ma naf, xanna. Ija, saħ tiftakara. Irċivit messaġġ mingħand wieħed mill-għalliema tiegħi tal-mezz, għax ma konċ għamilt il-homework. Mort niltaqa' magħha kienet għand hairdresser. U qabel ma dħalt il-hairdresser ta' tinqad heads up tipo Il-moħħu kell maġ ġeja tijak. Unsiba l-ek. U tatni l-mobile għalt li binti jaqra li dal-messagġ, please. U d-dim ħanu t-nis. U inti realizzaj dak il-ħin xa jġri u le? U kellek taqra? Lek kif rajt il-mobile ek torrajt u. Ġeja tijak. Insejta ta' ma jindi. Imma għanni inti kont wahda minn dawk tipo ta' ħafna storbju għajjatu, ek jew kwieta u kasti. Adri. Però maħħa ma fataħħa nkun hekk. Għax maħħom li ktali għandi l-bqija is-snin ħaġa ma' kulħadd jiena. Biex tikkummenta hekk Kelly. Min kulħadd le għandhom raġun itnejluma. Isma' għandi inti wara li twilda tkellem il-lowel irġajt qabad taħdem. Le, jinħadd is-sena mill-PBA, dak żmien kont il-PBA. Ħadd sena off. Imma mbagħad tħalt announcer fuq it-television, continue to announcer fuq it-television.
Iġri kont namel isu dak il-naqra ta' part-time minn għajlu. U meta kienet tfalek kelli kont toħodha miegħek l-istudio u television u hekk. Ħafna dejjem miegħi, dejjem miegħi. U x'kienet tagħmel kienet toqgħod kwieta bil-aqar. Darba minnhom konna qegħdin. Kont qed isfel it-television u niżlihom fit-tixa fil-kurutur tat-television. U nsiba l-inju dak iżmin l-newsroom kienet isfel u nsiba niżlit li isfel. Fin-newsroom inżiltlek. Isma kell kont naqra iktar infarfra kbert naqra mbagħad tidaħħalt il-kelb fl-istudio kont. X'għamilt il-kelli? Bulldog kien minn dawk il-kbar. Kien hemm il-Calypso Radio kien buġibba dak iż-żmien fl-antik fil-bidu tiegħu u fuq il-bejt kien hemm bulldog tal-inġinier. X'kien kont ħadtek tixri xi tajt tal-flus biex neħles minna, kont nikteb l-aħbarijiet u biex neħles minna tilħam u l-ġib take out. U jgħat telat li fuq. Bix taqt kwiet, għadha ħsepu. U telat fuq il-bejt. U kienet l-għod biex niklu fuq il-bejt, jgħat għalli għakwiet u ftaqlu l-bib. Tet hitlu l-bib u jgħinna rada l-bulta. Ikbar minna kien, beta jgħinxu. Isma kell, ma minn jafkem kienet laqek ma nies, ovvjament li kienu jidru fuq il-television, nies ovvjament popolari. Kont teqpa impressjonatek meta kont fali u Ejja. L-iktar wahda li għadha tispikka l-lum u għadni nsemmiha sal-lum L-ewwel darba li tqajt ma' Miriam Dalli. X'għamilt? Ma tkellimt. Għax kont nara fuq One News ironikament u kont nammira ħafna, ġifieri kellha ċerta konfidenza li vera kont nammira fiha. U darba kont xi ġaġġ f'xi festival ma nafx insejt x'kien u fejn. U naf li qed tgħidli xi ħaġa probabbli tirranġa lill-libsa u ħarġet Miriam Dalli u qagħdu jpaċċu u jien tipo. Okej. Ann, Kelly, darba minnhom ħadd tagħmilha il-Parlament. U x'kienu kkummentawlek? Konna nagħmlu jien kelli production ta' bla agenda. U kont niltaqa' mal-missibnin qabel. U ħadd tal-Parlament għax irid inkellem lill-membru parlamentari kien Anġlu Farrugia u lil Justin. U tparla u tajt ma' Anġlu, ma' Anġlu Farrugia. U jirrispondi għaw tistaqsi u ta' għalla inti għad tkun avukat. Ma marx il-bot? Għax għadek tistaqsi ħafna domandi. Għadni. Inquisitiv ħafna. Qed tinnota xarek beda jeħfif? Krexxina. Issa disponibbli f'Malta. Krexxina tgħin ix-xar jibda jikber b'mod naturali. Għal xar dritt b'saħħtu voluminus, b'riżultat ta' ras xar aktar mimlija. Krexxina taġixxi direttament fuq il-basla tax-xar biex tistimula tkabbir ta' xar ġdid. Krexxina tinxtara mingħand l-ispiżjar. Kelly, inti llum il-ġurnata tgħix għal rasek kemm ilek? Ili sentejn issa. Sentejn? Għandna ħadd kbira meta kienet titlaq. Laqgħa xejn. Le? Laqgħa xejn, nixtaqta. Anzi, damet. Dabet. Le mhux biex neħles minnha. Imma rrid tattir. Anzi, li kien għalija tmur tgħix għal rasa qasaw Malta, tagħmilha barra, xtaq dik għalija jiena. Imma insomma, forsi jasal li żmien illi tagħmilha wkoll. Kell, però għalikom u appuntament regolari li tistidan il-mam id-dar għalli kell biex toqgħdu titkellmu hekk x'ikol kemm tagħmluha? Nagħmluha jisu darba kull ġimgħtejn ta' issa. U x'tagħmel x'i sajrilha? Ġieli ġib xi ħaġa lesta. Ġieli. Dejjem. Aħna nħobbu l-ġin. Cheap and cheerful, huma lajna ħilsu. U kien. Meta tkun ġejja l-mami, tagħmel naqas sforz speċjali biex tiżbarazza naqra iktar. Iva, imma nipprova nimpressjona naħseb, nipprova. U għan, jekk tara xi ħaġa mhux f'posta. Tgħidilha jew le? Li l-istaqsa. Ħena jdila. Til-ġimma mort fil-fatt. Inkun nirrid ngħinha x'in issa ma tantx għandix nagħmel. Allora, jekk pereżempju. Kollha pereżempju. Ma għandha ħafna x'tagħmel, il-xift tagħha u daqqa tinserta xogħol iktar milli jmissa. Ngħidilha għajla ħajnejnek, it doesn't mean illi m'inhix naf dak li tagħmel l-affarijiet billi ngħinek ftit. Daqqa ngħaddilha l-ħwejjeġ. U meta tħares lejk Kelly għand? Ektara li l-ek n-nifsek? Ħafna affarijiet li nara li l-nifsi fija soft, per eżempju. Għalkem kultant unħu pjaċir, meta ġili najdela xi ħaġa u tipprova tiqafli, ftit dan l-aħħar li bdiet. Inħu pjaċir għax ngħidejja tlist ħadd tkun aħjar minni. Imma bħala karattru tara il-karattru tiegħek jew il-karattru ta' Mark? Ta' tnejn għandna.
ta' tnejn għanda. Hemm fejn ċerti affarijiet il-papa tixbu. Isma' kelli qed insemmu d-dedi. Allura d-dar. Inti u l-mami tim kontra d-dedi jew inti u d-dedi tim? Dejjem. Dejjem il-vittma miskin. Dejjem. Mish ħajja faċli, kol. Le, tkun Mark Peplo, le. Jinnu qatt naqleb għajnejja. Missa dara naħseb. Issa dara, issa du jagħti każ. Isma, minn għu ftit ora nisimgħu silta mużikali, però isma' xi ħaġa vera ħelwa li rakkontajt li għan. Kelli mista' x'min kemm iddaħqek meta tagħmilek il-limitazzjonijiet. Ija. X'ta' ta' min ta' qottimit għalek? Ija, kemm. Vera ta' mill-limitazzjoni tar-reġina tajba. Il-queen, xik immens. Tar-reġina, ejja, għamilna waħda tar-reġina, kelli, ejja. Għadu kem kella l-birthday il-ġimma li għaddiet. Ejja, daqs li kħuħat l-ek happy birthday. Happy birthday, Your Majesty. Thank you. Hello. And how do you do? Għan il-mintim. Le, daqsek. Daqsek il-limitazzjonijiet. Daqsek. Le, xaħtu bliskoċi. Le. Uwejja, uwejja. Bliskoċi. Le. Uwejja. Le. What's for you? Won't go by you. Daqsek, hi telqet l-skoċċiża. Isma' ħan semmalkom dis-silta mużikali. U għejduli naqra, Anna, fiex tfakkrek. Biex imbennina? Kont toqgħod kanta ħiela? Il-ħin kollu nkantajla kont. Kont taf inti li kienet kanta ħielek? Le. Da, Elton John u Kiki Dio. Elton John? Mela. Rocketman. Ġifieri, ovvjament nimmaġina kienet infoga dak iż-żmien. Żgur, '93. Kelli tildet fin-'93. Kienet ħafna popolari, jien kont inħobba u kont toqgħod inkantajla. Ħamur waqfa żejra ta' riklami. Kif niġu lura għandi ftit materjal esklusiv għalikom ta' Kelli li qatt ma deher fuq it-television. Nispera li ħatiqpa ħbiba tiegħi wara li narawh il-lejla. F'hawnhekk ħamur wara naqra riklami. Nilqakom lura għal-Prime Time, edizzjoni speċjali ta' jumlom, għax narħat li ġej sejri niċċelebraw jumlom, kuljum qiegħed nospitaw miet flimkien mat-tfal tagħhom. Il-lejla mill-kamra tal-aħbarijiet ta' Wan għandi lil Kelli Peplo flimkien mal-mama tagħha Anna Bonnet. Grazzi tal-qegħdin miegħi l-lejla, jekk għadkom kemm tinaqdu miegħi, issa għadkom kemm tliftu lil Kelli Peplo tagħmilna tar-Reġina u tal-Iskoċċiżi xi ħaġa li għamlitha b'mod esklusiv għalilna biss u qatt ma ħataraw iktar ta' mill qalet. Ux vera. Isma' Kell, kemm ilek taqra l-aħbarijiet issa? Minn Ottubru li għadda. Tiċċur. L-ewwel darba li qrajt l-aħbarijiet, xi bdiet tgħidlek il-mami qabel? Bdejt ittikna appariri u hekk jew? Naħseb laqqas kellimtek ħafna dakinhar onestament. Kont eċċitata? Għaliex? Jien kont ħammu. Għax nibda nibża u ħirġa live. Qas naf kemm il-salib għaddejna jien u missiera. Television naraw kif ħadd oħrod. Tajba meta. Le, tajba. Għandha beżbuż amma. Għanda bizbuż, għajdu l-għad neħjar. U kell, issa ek, illum il-ġurnata, tipa ma ta' taqra l-aħbarijiet. Il-mami xorta, ċempillek wara u tgħidlek isma. ċempilla jien. X'tagħmel mela? Kif mort? X'tgħidlek? U le, dejjem onesta kienet. Dejjem, jekk naħseb biex inkun onesta aktar insaqsik kif der. Le, ngħidilha. Ngħidilha, għaliex anka l-iktar li t-tieni fajn din, għax ikolla il-friends għandha xi ħaġa u tqgħod taqta' il-bila. Il-bqija jew meta taġġel. U jien kont naġġel ħafna meta naqra l-aħbarijiet. U nġib il-missier u d-dimajnejja jgħid li għandna hi minu xi bħali ma jifhimekx, taġġilx. Allora nkun irrid, ngħidlek l-affarijiet. Le l-anka jien minn dejjem. Isma', kell, it-telespettaturi ta' Wan jafu li inti ġurnalista, jafu li inti taqra l-aħbarijiet, però probabbli ma jafux li inti kont ukoll kantanta. Jien għalik illum għandi naqra materjal esklusiv, insomma propjament mhux għalik għat-telespettaturi għandi naqra materjal esklusiv. Ta' Kelli, isma' ma naqra. Kemm kellek żmien kell hawnhekk? 8. Six, naħseb. Six? Naħseb xie six. Vera, xtaqt issir għallima? Le. Il-mami xtaqt issir għallima? Le. Isma, issa, ovvjament, ilek ma tkanta?
Ilek ħafna ma tkanta. Iġbir memx ċans li naraw. Minnissankanta s-sala. Le, konza, ilek memx ċans li nisimaw ktal l-ħabbarijiet. Bċidiska. Bċidiska tkanta, ewe, koġbir. Bil-gotsej. Oħoċ. Isma, allur għandu kurzita jina, biex nkun naf jekk kolkom argument, minn ċedi l-ewel minnkom. Int? Inti kell. Għaliex imma? U vera. Għaliex imma kell? Tosso għilti naħseb? Le. Jo tibżali t-wedġi. Ġalna naqra. Jo tibżali t-wedġi. Le, stanna daqxej. Għax fil-verità jiena ħlif lila u ħlif il-missieri m'għandix. Ċert affarijiet, mbagħad nibda ngħid mhux wieħed. So naqbad u ngħid ma. Xi miljun sorry, eh? Xi miljun sorry. Sorry ma. Sorry. All right, Kelly. All right, okay. No problem. Zgur ma. All right, ma. Mint, appart il-fatt li mbagħad ma nafx kemm il-text. Mint, all right? Iwa, ħalluni ħames minuti. Għax iktar arissa. Anna u Kelly, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqgħu miegħi l-lejla. Anna. Grazzi inti. Nawguralek ovvjament jum l-om it-tajjeb bil-qudiem. Għandi ftit rigalizar biex nuri apprezzament tal-ġejt tiltaqgħu miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Berokka li jkom għandi numru ta' vitamini Berokka biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll Black Bar konċentrazzjoni, kif ukoll grazzi għal Golden Drop għal jkom għandna selezzjoni sabiħa ta' extra virgin olive oil li meta tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur ser jirnexxielkom tikkrew dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna. Grazzi li. It-tajjeb. Lilkom it-telespettaturi qabel ma nħallikom infakkarkom li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi Unbonici.tv jekk tagħmlu like tistgħu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna miġjuba lilkom grazzi għal Red Elmar li fien frott il-baħar biċ-ċans tagħkom li terbħu prodotti Red Elmar. Xi tridu tagħmlu biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni? Tridu tibagħtu ritratt tagħkom b'hess pressjoni kreattivja li tagħmlu meta taraw ftira. M'hemm xejn isbaħ minn ftira tal-Malti u x'vera f'dan l-istaġun tas-sena, ibatuli l-espressjoni tagħkom kif tagħmlu meta taraw ftira tajba. U dik l-espressjoni tista' trebbaħkom Red Elmar li fien frott il-baħar. Jiena nirringrazzjakom bil-qudiem tal-parteċipazzjoni tagħkom u nirringrazzjaw lil Red Elmar tas-support tagħhom lejdin il-produzzjoni. Jien Nejdilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla nagħmel l-appuntament tiegħi għalmakom għal-għada fl-erba u kwart ta' war nofsinhar waqt prime time preview qed inħares u nitħaqax hemm Nelly qiegħda tintelaq fuq Anna sibna dogi sitter għal meta jkollna bżonn u għada tqum u tittowwe para. Jien nagħmel l-appuntament tiegħi għalmakom għal-għada fl-erba' u kwart ta' war nofsinhar kif ukoll għada fit-tminja u kwart ta' flaxija. Sadan tant nixtieqlkom il-lejl tajjeb. Ciao. Ħatmur Nel. Ħatmur ma' Anna? Ejja, noqgħod, ejja. Nieħdok dawra. Prime Time. Qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Crescina Hair Regrowth. Effective in 100% of the subjects tested. Barocca. Catalan Italia. Exclusively available at Dino Fino Home. The Continental Cars Open Week. Earth Frost Air Conditions by OK Home. Bringing life to your home for over 40 years. Schardinger Buttermilk. Bridgepoint. Oh, Mattress Collection. St. Thomas Hospital. Alla Cucina at Ferrara Casa. Carrot Home Services by Villa Anna Teresa. Prime Time, jirringrazzja lil Jennifer Dimek, the makeup artist. Logo Express. Net Photography. Air Optics Contact Lenses. Team Meacham, nutrition and personal training.